Riyad Gragievi, Albanis mixli bl-involviment tiegħu fl-allegat każ ta' swad brutali minn grupp ta' bouncers f'Paċeville baqa' jinżamm arrestat u tressaq il-qort il-ħamis wara nofsinhar ftit jiem wara li seħħ l-allegat każ f'lejlet l-ewwel tas-sena. Filmat tal-każ ħareġ fuq il-port il-Lavin Malta u allegatament ittieħed fl-aħħar lejl tas-sena l-oħra u juri 5 irġiel jattakkaw u jsawtu lill-vittma brutalment, inkluż boġġett simili għall-enbuba. Fil-fatt Gragievi ġie mixli b'intenzjoni li joqtol jew li jpoġġi ħajjed il-vittma Adris Ahmed Adem f'periklu u li kkawżalu ġrieħi gravi barmi flimkien ma' persuni oħra fost akkużi oħra. Meta mistoqsi xi wieġeb dwar l-akkużi miġjuba kontrih, l-imputat wieġeb mhux ħati. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-ġrieħi li ġarab il-vittma saru permezz ta' fl-ixkun imkisser. F'dan l-istadju d-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest u sostniet li l-imputat wieġeb mhux ħati għax hu wkoll sofra daqqa ta' sikkina fil-waqt li kellhom issirulu 8 punti. Brabta mal-fatt li l-imputat inqabad fl-ajruport ta' Malta kif żvelat aktar kmieni minn One News, id-difiża ċarat li l-imputat ma kienx qed jipprova jaħrab mill-pajjiż kif il-biljett tal-ajru inqata' ma' 3 ġimgħat qabel seħħ l-allegat każ. One.com.mt żvela li kienet azzjoni f'waqta tal-Pulizija mit-taqsima tar-Rapid Intervention Unit li kienu xogħol fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li waslet għall-arrest tal-Albanis wara li żewġ uffiċjali qarfuh waqt li kien se jipprova jitlaq mill-pajjiż. Għall-imputati li baqa' jinżamm arrestat deru l-avukati Xażu Gaznavi, Charlon Guder u Jessica Formosa.